L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings ikkonfermat ir-rating ta' Malta fil-livell A+ bi prospett stabbli. Fl-aħħar rapport tagħha dwar l-ekonomija Maltija, Fitch qalet li dan ir-rating huwa dovut għal tkabbir ekonomiku robust, dħul għoli ras għal ras u sħubija fl-Unjoni Ewropea u ż-żona euro. Qalet li Malta għandha fost l-iktar prestazzjonijiet ekonomiċi b'saħħithom il-pajjiżi kollha analizzati mill-ekonomisti ta' Fitch. L-ekonomisti ta' Fitch qed ibassru li din is-sena u d-dieħla l-ekonomija Maltija se tikber bi ftit anqas minn 4% wara li s-sena l-oħra kibret b'4%. Attribwixxew dan in-nuqqas ċkejken fit-tbassir ta' tkabbir ekonomiku riżultat ta' miżuri li daħlu fis-seħħ mill-Gvern Malti biex jikkontrollaw l-ammont ta' ħaddiema barranin fis-suq tax-xogħol. L-Aġenzija Internazzjonali nnutat li mill-2015 l-ekonomija Maltija kibret b'9%, jiġifieri kważi 6 darbit aktar mit-tkabbir fiż-żona euro b'16%. Jirriżulta wkoll li f'dan il-perjodu l-prodott domestiku gross kiber b'6.5%. Fitch irrapportat li Malta għandha fost l-ogħla rati ta' impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt qalu l-ekonomisti ta' Fitch ir-rata ta' qatt f'Malta fl-2025 kienet ta' 3.1%, meta l-medja Ewropea fl-istess perjodu kienet ta' 6.3%. Qalet li l-impjiegi żdiedu minn 198,000 fl-2015 għal 330,000 sal-ewwel kwart ta' din is-sena. Irrimarkat li tkabbir ekonomiku u x-xogħol huwa xprunat li żjed minn 3 setturi partikolari: l-informatika, t-turiżmu u s-servizzi finanzjarji. Fuq id-deficit, Fitch innutat li dan niżel minn 4.4% fl-2023 għal 2.2% tal-prodott domestiku gross fl-2025. Ir-rapportat li daw wassal biex Malta ħarġet mill-proċedura ta' deficit eċċessiv tal-Unjoni Ewropea. Għall-ekonomisti ta' Fitch dan ir-riżultat inkiseb l-aktar għax il-Gvern irnexxielu jdaħħal iżjed flus fil-kaxxa ta' Malta, riżultat ta' tkabbir ekonomiku u suq tax-xogħol b'saħħtu. Dwar is-sussidju tal-enerġija, Fitch tistma li din is-sena l-Gvern se jonfoq 230 miljun euro, kważi 1% tal-kejk ekonomiku, u s-sena d-dieħla din is-somma se tinżel għal 200 miljun euro, waqt li rikonoxxiet li s-sussidju jilqa' x-xokkijiet tal-inflazzjoni. Fitch rimarkat li din il-miżura ma tħajjarx li n-nies jifrankaw id-dawl u din għall-ekonomisti ta' Fitch jista' jkollha konsegwenzi finanzjarji kbar. Dwar l-elezzjoni ta' Mejju li għadda, Fitch innutat li l-Partit Laburista bit-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela rebaħ il-Gvern għal raba' darba nfila u kiseb il-maġġoranza tal-voti b'appoġġ ta' 52%. Qalet li mill-banda l-oħra l-oppożizzjoni taħt it-tmexxija tal-Xborġ żiedet l-appoġġ għal 45% meta mqabbel mal-elezzjoni tas-sena 2022. Fuq id-dejn pubbliku, Fitch tbassar li dan se jkun madwar 46% tal-prodott domestiku gross bejn din is-sena u sentejn oħra, ferm inqas mill-mira Ewropea ta' 60%. Dwar il-governanza, Fitch irrimarkat li skont l-indikaturi tal-governanza tal-Bank Dinji, Malta klassifikat fil-71 post minn 84 skont l-aħħar rapport ippubblikat fl-2024. Innutat li bejn l-2013 u l-2024 Malta reġistrat l-ikbar tnaqqis ta' 20% fil-kontroll tal-korruzzjoni. Fitch ikkummentat ukoll dwar is-settur bankarju f'Malta u li skont l-ekonomisti tagħha huwa wieħed reżiljenti, robust b'likwidità kbira xprunata l-iktar minn żieda floti ta' self lin-nies mill-banek.